Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Ir-riforma fl-inkjesti maġisterjali li qed tiressaq il-gvern hija waħda li tħares lejn diversi aspetti fosthom id-drittijiet tan-nies, il-kontabilità tal-esperti, drittijiet lil vittmi u tisħiħ fl-effiċjenza u l-effettività tat-tali proċess tal-inkjesti. Inkjesta hi investigazzjoni u d-dritt li ċittadin privat jagħmel talba l-inkjesta se jibqa' u mhux se jiġi mċaħħad b'din ir-riforma, anzi se jiġi elevat għal imħallef. Bir-riforma talba l-investigazzjoni ssir għand il-pulizija li tista' tmexxi prosekuzzjoni. Jekk wara 6 xhur int ma tkunx sodisfatt b'xogħol il-pulizija tista' tressaq rikors għand imħallef li jkun jista' jibgħat għall-pulizija u jara l-proċess ta' investigazzjoni. F'qorti kriminali jridu jiġu ppreżentati quddiem l-imħallef provi li jkunu ammissibbli. Jiġifieri mhux se jibqa' iżjed possibbli li sempliċi artikli minn blogs jew għax xi ħadd ikun għal xi ħaġa fuq ħadd ieħor tibqa' titniżżel bħala prova. L-imħallef jista' jippermetti li l-pulizija tkompli bl-investigazzjoni, itemm l-investigazzjonijiet jew jordna li tibda inkjesta maġisterjali. Il-qorti tiddeċiedi dan fuq bilanċ ta' probabilità u mhux abbażi ta' ħtija. Jekk ma taqbilx mad-deċiżjoni tal-imħallef inti se jkollok rimedji legali li tiftaħ dik li jgħidula challenge jew titlob reviżjoni tad-deċiżjoni tal-qrati. Il-perjodu ta' 6 xhur biex tmur għand imħallef intażel bħala żmien li huwa kostanti ma' termini oħrajn stabbiliti fil-liġi. B'din il-bidla se jiġi mibdul iż-żmien inizjali li inkjesta maġisterjali trid titlesta minn 60 jum għal 6 xhur u din il-bidla fil-proċess se jibda jgħod għal dawk it-talbiet li għad m'hemmx deċiżjoni dwarhom mill-bidu ta' din is-sena. Il-terminu ta' inkjesta jista' jiġi mġedded biex inkjesta titlesta fi żmien 2 sentejn. B'din il-bidla wkoll se jidħlu obbligi ġodda fuq l-esperti fl-inkjesti fosthom li l-espert ikun persuna fiżika u mhux kumpanija. Obbligu ieħor huwa li espert ikun jaf dwar il-liġijiet Maltin u l-ħlas tal-esperti se jkun għal xogħol imqabbel f'pajjiżna. Kemm il-darba spiża marbuta ma' espert taqbes il-50,000 €, il-maġistrat li jmexxi l-inkjesta huwa obbligat jitlob permess mill-prim imħallef li għandu jikkonsulta mal-Avukat Ġenerali. Persuna suspettata f'investigazzjoni se jkollha drittijiet ġodda billi tkun marfa li hija suspettata qabel tagħti xhieda. Naturalment ikollha id-dritt li tkun assistita minn avukat. Il-qraba tal-vittmi se jkollhom drittijiet ġodda fosthom li jkunu informati b'ċertu informazzjoni sa fejn huwa legalment sostenibbli dwar il-każ. Jekk jirriżulta li xi ħadd għamel talbiet b'mod abbużiv biex jixħed nies innoċenti f'inkjesta dan jeħel l-ispejjeż tal-inkjesta. Din ir-riforma bid-drittijiet u salvagwardji ċari jixbħu dawk fi Franza għalkemm hemmhekk wieħed irid l-ewwel idum jeżawrixxi l-proċess ta' rapport għand il-pulizija qabel jidħol quddiem il-qrati biex issir investigazzjoni. Din ir-riforma tapplika l kulħadd fosthom anke nies privati u sidien ta' negozji li ġieli nxteħħdu f'inkjesta għal snin twal mingħajr għarfien tal-proċess.